taħsilhom il-ħwejjeġ. Milux wisq li kont issib min jirrispondi hekk flajt tal-ħassalin, inħabbathom mal-blat u narakom bil-ġebel u laqqas milu wisq li kont issib min jgħidlek bidejja fil-banju, il-bojot bil-bluna u tal-kulur bis-sapuna. U fil-fatt, l-idea tal-washing machine stess hija waħda li ħafna għadhom jiftakruha tibda. F'temp qasir, fil-li kulħadd rama b'waħda d-dar. Imma nbidel kemm inbidel il-ħasil tal-ħwejjeġ, jibqa' l-fatt li sija fl-għajn u sija fil-washing machine, fil-banju jew fil-fully automatic, il-ħwejjeġ dejjem baqgħu jinħaslu bl-ilma. Mhux ovvja? Le mhix ovvja, għax teżisti sistema totalment differenti dwar kif tista' taħsel il-ħwejjeġ. Kif? Flok bl-ilma, bl-ispirtu. Id-dry cleaning litteralment huwa proċess ta' kif tnaddaf il-ħwejjeġ mingħajr ma xarrabhom bl-ilma. Imma x'inhi l-idea? Għax mhux dejjem tista' taħsel bl-ilma u bis-sapun, jew għax l-ilma jista' jkun li jagħmel il-ħsara l-oġġett, jew inkella wisq kedda li toqgħod taħsel kull oġġett bl-ilma u bis-sapun. Ħareġ bl-idea. Kien żball li seħħ f'nofs is-seklu 17 mis-serva ta' ċertu Jean Baptiste Joly li min-naħa tiegħu inserta kien involut fl-industrija tal-kimika tal-kulur tal-ħwejjeġ. Mela din is-serva waqqat il-lampa tal-petrolju fuq id-dvalja u Jean Baptiste induna li d-dvalja indafet. U peress li kien mitfuħ fuq dak ix-xogħol qal min jaf kieku noffri servizz li nnaddaf bl-ispirtu flok bl-ilma. U hekk ġara. Fil-fatt, fil-bidu l-industrija kienet tuża l-petrolju flok l-ilma, imma tant kien perikolus għax sintendi seta' jaqbad u fil-fatt tant qabdu ħwienet ta' dry cleaners illi ċertu William Joseph Stothard żviluppa kimika apposta li ma taqbadx. Id-dry cleaning perikolus. L-industrija hija waħda li għandha ħafna regoli fuqha, sija s-saħħa ta' min jaħdem fiha u anke tal-pubbliku u anke tal-ambjent, għax l-iskart li joħroġ mid-dry cleaners tkun taħlita ta' kimika pjuttost tossika. Insomma, kif taħdem l-affari? Meta tieħu l-ħwejjeġ għand id-dry cleaners, l-ewwel ħaġa li jagħmlu hu li waħlulhom biċċa karta b'ismek ħalli ma jħalltuhomx ma' dawk ta' ħaddieħor. Jekk ikun hemm xi teba' jew ikun hemm bżonn ta' xi effett speċjali fil-mogħdija, iniżlu nota fuq il-karta. U li jagħmlu wkoll li jiċċekkjaw għandhom xi difett, xi buttuna nieqsa, jew xi tiċrita, jew xi ħaġa fil-but, jew xi indikazzjoni li dry cleaning ma jaqbilx magħhom. Ġieli jaqalgħu xi parti dekorattiva mill-ħwejjeġ, xi rixa pereżempju jew xi gost ieħor, u mbagħad iwaħħluha wara. Interessanti li l-karta ta' fuqhom tibqa' hemm tul il-proċess kollu. L-ewwel pass fil-proċess tat-tindif hu li jneħħu d-bajja, ifalfluhom jew iqaxruhom. It-tieni passu li jdaħħluhom ġo magna li tintela bl-ispirtu. Il-magna tibda ddawwar il-ħwejjeġ u l-ħwejjeġ ftit jixxarbu bl-ispirtu u s-sapun. U wara jitħaltu fl-ispirtu mingħajr sapun u l-proċess ikompli sejjer. Imbagħad inixfuhom biex titlaq kull traċċa tal-kimika. U fl-aħħar jgħadduhom, jippakjawhom u jtuhomlok biex jekk trid tista' terġa' tħammiġhom mill-ġdid.